Il-Kamra tal-Avukati rrikonoxxiet li miżuri li ttieħdu mill-Gvern waslu biex il-ħidma fil-qrati tkun iktar effiċjenti. Miżuri bħal sistema ta' SMS meta l-każ ikun differit jew emails bir-riżultati tan-notifiki u dak li ntqal mix-xhieda fost oħrajn. M'hemmx dubju li huma pożittivi ħafna lilna jgħinuna fix-xogħol u nfaħħar l-amministrazzjoni, nfaħħar il-Gvern li daħħalhom u l-amministrazzjoni tal-Qorti naturalment għax ikollha parti importanti u jalla jitlu iżjed. U fully supportive ta' daw it-tip ta' inizjattivi. George Hisler, il-President tal-Kamra tal-Avukati, esprima sodisfazzjon ukoll għal fatt li fl-aħħar sentejn u nofs kien hemm żieda konsiderevoli fin-numru ta' każi maqtuwa. Qualsiasi riżultat pożittiv bil-fors nifirħu bih. U li meta tajli qed jinqataw iżjed kawżi ħaġa li għandi nifraħ biha, ma naħsibx li u anki li jkun hemm żieda fin-numru tal-ġudikanti, naturalment hija ħaġa tajba. U għattajn u veru li f'daw l-aħħar snin kien hemm turn, kien hemm żvilupp pożittiv fil-numru ta' kawżi tinqataw u f'ċertu qrati għall-ewwel darba qed jinqataw iżjed kawżi milli qed jidħlu. Dan intqal meta l-Kamra tal-Avukati ppreżentat dokument bi proposti dwar kif għandhom ikunu maħtura ġudikanti. Fost oħrajn il-Kamra tal-Avukati qed tissuġġerixxi li għandu jkun hemm awtorità li tkun responsabbli mill-għażla tas-servizzi ġudizzjarji. Dan billi tkun li ssib avukati eleġibbli biex jokkupaw il-kariga ta' ġudikant. Id-dokument jissuġġerixxi li avukati rid jagħmel 15-il sena prattika fil-qorti u tribunali Maltin qabel ma jkun jista' jsir maġistrat. Id-dokument imressaq jgħid ukoll li membru tal-ġudikatura m'għandux ikun involut f'attivitajiet kummerċjali jew ta' negozji. Fil-konferenza tal-aħbarijiet sar diskors ukoll dwar in-nomini li saru dan l-aħħar, b'ġurnalisti minn midja oħra staqsow dwar il-ħatra ta' Caroline Farrugia Frendo bħala maġistrat. Hisler għamilha ċara li l-Kamra tal-Avukati ma sabitx oġġezzjoni għal din il-ħatra. Min-naħa tal-Kamra tal-Avukati ma saret ebda oġġezzjoni fuq Caroline. Fi żmien li ġej il-Kamra tal-Avukati se tkun qed tressa wkoll abbozz ta' liġi dwar l-avukati bil-ħsieb li tirregola l-kondotta tal-avukati filwaqt li tkun aġġornata maż-żminijiet tal-lum.